B'investiment ta' €1,000,000 madwar 3,200 student ieħor se jingħataw internet b'xejn waqt li se jkomplu bl-istudji tagħhom f'istituzzjoni postsekondarja wara jkunu temmew il-11-il sena jew kif inhi magħrufa bħala il-Form 5 sal-età obbligatorja. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet bit-tema inwettqu flimkien fil-Junior College fejn preżenti għaliha kien hemm il-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima. Minn din il-miżura se jgawdu l-istudenti kollha li huma eliġibbli għall-istipendju fl-iskel tal-Gvern, dawk indipendenti u tal-Knisja u anke dawk fil-kulleġġ MCAST u fl-ITS. Ġi spjegat kif din l-għajnuna se tingħata fil-forma ta' vouchers ta' €300 li se jibdew jitqasmu fl-aħħar ġimgħa ta' Mejju u jkunu jistgħu jissarfu sal-aħħar ta' Wissu. Wara din id-data, il-vouchers ma jibqgħux validi. Il-voucher jista' jissarraf għand wieħed mit-tliet fornituri ta' servizzi tal-internet fil-Gżejjer Maltin, jiġifieri Epic, Go u Melita, u għalhekk ikunu jistgħu jixtru servizz tal-internet għal 12-il xahar konsekuttivi. Għal dan il-għan il-Ministeru ġeddet il-ftehim ma' 3 fornituri tas-servizzi tal-internet biex jieħdu sehem f'dinizjattiva u joffru l-aħjar pakkett ta' internet lill-istudenti. Il-Ministru Grima qal li din ir-raba' sena li qed tiġi implementata din il-miżura soċjali u edukattiva u sal-lum diġà sar investiment relatat ta' €4,000,000 li minnu gawdew il-fuq minn 6,000 student u studenta. U allura dal-investiment ta' €1,000,000 ħajkun qed jara lil eluf ta' studenti jibbenefikaw minn din l-inizjattiva li qed hemmhekk sabiex tħajjar l-istudenti u tgħin l-istudenti fil-perkors akkademiku tagħhom anke lil hinn minn dik li hija l-edukazzjoni obbligatorja.